Madwar 500 studenta bejn l-ewwel sena u l-10 sena se jattendu għal lezzjonijiet magħrufa bħala catch-up sessions għal 8 ġimgħat tul il-vakanzi tas-sajf. Dawn il-lezzjonijiet li se jsiru f'6 ċentri u anke permezz ta' skola virtwali online se jgħinu lill-istudenti jirkupraw tal-im mitluf minħabba l-pandemija. Il-programm jinkludi varjetà ta' attivitajiet akademiċi mill-lezzjonijiet tal-matematika, l-Ingliż, il-Malti u x-xjenza għal attivitajiet maħsuba biex jibnu il-karattru u l-personalità ta' tfal. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Kurikulu fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, Ġud Zammit, spjega aktar dwar dan il-programm edukattiv. Dana ikopri kemm mill-Year 1 sal-Year 10. Reġa' kellna korrispondenza tajba ħafna u l-konkurrenza tinkoraġġina biex programmi bħal dawn nibqgħu nagħmluhom anke kif għamilna matul din ix-xitwa anke għax-xitwa li ġejja wkoll. Waqt żjara li għamel f'wieħed miċ-ċentri fil-Kulleġġ Santa Teresa f'Birkirkara, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima sostna kif dan il-programm qed jgħin lill-istudenti biex jilħqu l-livell mixtieq fl-edukazzjoni tagħhom. Permezz ta' dan il-programm qegħdin nikkonfermaw kemm bħala gvern nemmnu illi għandna nagħtu l-għodda kollha neċessarji l-istudenti tagħna sabiex jilħqu il-livell sieħ tagħhom. Dawn il-catch-up classes qegħdin jinvolvu numru ta' edukaturi madwar ċentri madwar Malta kollha, kif ukoll għandek ċentri li barra li huma fiżiċi huma wkoll virtwali u hemmhekk hemm tendenza ukoll numeruża. L-edukaturi li huma parti minn dan il-programm sostnew l-importanza li tant tfal ikollhom din l-opportunità li jgawdu sessjonijiet ta' attivitajiet li jsostnu s-saħħa mentali u fiżika tagħhom flimkien mal-progress edukattiv.